iċċieħ mitfun ġolar. Zmin twililu, iċċieħ kellu jiexu ħafna snin. F'pajis il-bot, kienem sultan. Li ħareċ ordni li meta xuħ jgħal u l sena u li jidom kellum juhdu għom ġar, jgħatu għom bis xorb, ikaxlu d-daħla tal-ar bil-ġebel, u jħallu għom imutu għemġew. ġew. Mela, kienem zazuħ, li teċ kem kienu xob li l-missiru. Missir, jimman dix għalp nitfnek ħaj? Ara kif namlu, metan għala l-għar bil-ġebel inħalli l-egżawx tu iżar. waħda l-fuq nifs u l oħra mal-ar għar tal-likel. Umbatta kull fil-ħodu naħaddi bil-merħla min uddim l-għar unnew il lik l-ħalib, l-ħobs u l ġbejniet Inti tassew tifelt wajjeb, aziz ibni. Iżda wara ftit is-sultan ħareġ ordni oħra. Nordna li millum il-qoddim ħadd ma jista' jaħdem ir-raba tiegħu qabel ma jkun ħadem ir-raba tal-palazz. da din! Issa kif se nagħmel! Jien għandi ħafna raba! Kif se laħħaq mar-raba tiegħi u tas-sultan! Iva, nafx għandi nagħmel! immur niħu parir minn għand missieri. U l fil-ħodu, iż-żazuħ marqal bil-bicċa kolla li l-missieru. Għara xandek ta' għamil, fittes muri u għendus, bijom tkun tista taħdem ir raba bil-ħeffa, binar aħdem ir raba ta' sultan u bil-lejl aħdem tijak. ir raba tijek. iż ir-ringrazzja li l-missieru u mar jagħmel dak li اشترى البقرة والجندوس وبالسخة تاعهم بالليل كان يخدم من يو كله باك كل أموخ ونبتو فلستازمين لنبتو داوك السلطان البتشة مالعروس ما العير وصلت في دين السلطان ودان منه فيخ بات الزازوخ دان كيف الرباطيك لحق ما تيعي البقرة والجندوس لشترايت Is-sultan ma uġeb xejn. Emma bejnu ben rruħu għal. Dan jider ġurdin xieħ. narawer fu sa fejn wassal. Tajjeb wis, zażoħ. Għara kif namlu. Għada rridek tiġjawn u dimi libes u arwin. is ma kif jista jkun jider qoddim is-sultan libes u arwien fl istessħin Imma ma damx maftakar f-missiru, talaq lejn lar u għallu b-kollox. Tinkwita xej nibni, dawwar terħama ma għaddek u t għezwer ġo xibka tas-sajt, bek t libes u arwien. Izzaz uħra għad boħu mistriħ, U la da stess, telaq għal sultan li jebes il-xibka ta' sajt Il-kbarat ta' s-sultan, teċkem daħku u fl-istess ħin, għammiraw l-erf ta' zazuħ, metraw diħk l sura is S-sultan t-bissemu kol, imma marriċja tielu brebħa? Prosit, tassew moħok tajjeb. Mela ħanara erfek sa fejn i wassal? għada rridek terġa tiderawn u dimi. Ħafi u mintix. Did darba zazuħ ma għax jaxsi darbtejn? reġa tal l lar biex jieħu l-parir ta' missiru. Din ħaġa zaħira, ibni. Aqbad zarbun u waqtalu l-iħ. Bek, meta tilbsu, tkunu kol ħafi. Iż-zazuħ għamel kif għallu missiru u l-għada daħal qoddim il-sultan li jebezzar buħun blaqijħ. Di darba t-lifta! Et nara li ġejt bizzarbun f'saqajk u għallura l-għandek iż-żarbun minn ħafi? Sire, t-permetti li nerfa lejk? Ara, sire, iż-żarbun mandux iħ u għallura jinħafi u koll. Kol ħatt il tħak? U xifu għan kibde u ċabċpulu. Is-sultan u koll skanta blerf ta' dakidda xejn ta' zazuħ bidwi. Senatik prova tal aħħar Rridek tiġi u d u miexi. iż sazuħ sellem l-sultan U telaq jiġri lejn l-art ta' missieru. Mela għara xandek ta'mel, mursi ħmarġ kejken, li meta tirkeb fuq rridġ ikunu jmissu l mal-art. Bek tkun riekeb u mieġi fl-istessħin. Ferħan sejtir, izzazuħ telaq jgħamil dak li għallu missieru. U la da fil-ħodu, tfacċa għoddim il-sultan riekeb fuq fellu daqs nitfa. Kol daħak bil-qalb, anke sultan Er saq li lawm nizazoh. Tassew ħadd ma jistaj laħħak ma nerf tijak. Immissa, irdek tejd li mnejn ġibt dal-erf kollu. Minan til maħbub missiri? Mela fittex mur ġib li l-missirek u d biex nil-taqamijaw u nifraħlu. Ma nistax, jasidi, mis-seri jessa flart għal-mejtin. U bid-dmuħ iż iz bil għallu bil-bicċa kolla. Kifuwa kien difen l-missiru ġolari biex jobdi l-ordni ta' sultan, imma għallilu toqobżara l-arja u għallikel. U bekk, mis-siru Meta semma dan l is sultan għammin fuq il-tron, u bleħen uħli l-dawk ta' madwaru. Mill-lum il-qoddim nordna li ħadd aktar ma jibqa jitfen li xjuħtija u ħajjien ġolerin. Għax jekk ma jiswew għal xejn, xjuħ jiswew għal parir izbieħ li jafu jatuna. Ferħan sejtir, iż-żazuħ tala jġri lejn lar, ħareċ li l-missiru u għeċu kontenti fl-imkien għal ħafna u ħafna snin.